Però, la semmejna l-kafe, il-kafe jisibu illi apparti li tina aktar enerġija u bissaħt dik l-enerġija anka daw il-movimenti indiretti palma per eżempju nużaw idejna laqas ikunu nafu li qed nagħmluhom, il-kafe iżid minnhom daw it-tip ta' movimenti jisibu illi huwa idealissimu għal per eżempju xi nofsija qabel ma nibdew l-exercises tagħna għax ħajtina aktar grinta, aktar konċentrazzjoni u ħajjejn anka biex inaqqas dik li jedula bl-Ingliż il-fatigue. Sejħila ejja akkumulata, ħatonqos u għal daqstant isibu illi iva. Meta aħna ħanamlu l-eżerċizzju, mhux biss dak is-session, dak l-eżerċizzju ta' dakinhar ħajkun aħjar, ma probabbilment anka qed nirkupraw mis-sezzjonijiet illi għaddew ukoll. U jolli daqsxejn anka il-livell tal-metabolizmu għax iżid daqsxejn anka it-temperatura tal-ġisem. Apparti minn hekk, u forsi l-iktar fattur għalfejn dak li jkun jieħu l-kafe, hija illi hemm tendenza li jnaqqas l-aptit. Mela dak li jkun għandu tendenza li jiekol inqas u mhux aktar għax il-kafe inaqqas mill-aptit dak li ħafna min-nies isejħulhom bħala cravings. U min qed jarana u forsi jgħid imma jiena naf li mhux suppost nieħu kafeina minħabba li għandha xejn pressjoni għolja jew ħafna għolja, jew affettwat minn ħafna ansjetà, jew inkella t-tabib minħabba xi raġuni jew oħra għalli biex ma nikkużmax ħafna kafe, hemmhekk għandi aħbar tajba għalik ukoll. Dak li jgħidulu decaffeinated coffee, jiġifieri kafe mingħajr kafeina, isibu illi wkoll ċertu antioxidants jgħidulhom illi daw ħajjipromuovu saħħa aħjar. Ħajjejnu wkoll daw l-istess decaffeinated coffees ukoll biex inaqsu l-aptit. Mela, mhux bil-forsi jiena nieħu kafe bil-kafeina kif nafuh, diment li jiena mhux qed inżid it-sokkor u anke jekk nixtieq nistanka nażel nieħu tikef, hemm ħafna vantaġġi anke fid-decaffeinated coffee.